Il-vjolenza domestika hija pjaga li tifni kull soċjetà u li ħafna drabi tħalli l-vittmi mneżża minn kull dinjità. Din tieħu diversi forum fosthom fiżika u sesswali. Dar merħba bik f'ħal Balzan toffri kenn għal dawk il-persuni u għal uliedhom filwaqt li tgħinhom iqumu fuq saqajhom u jintegraw lura fis-soċjetà. Propju lejlet jum il-mara mart il-Prim Ministru Michel Muscat flimkien mal-Ministru Helena Dalli żaru din id-dar li bħalissa qed tilqa' 18 il-mara u 17 il-tifel u tifla. L-età tal-vittmi tvarja minn 18 sa 70 sena, filwaqt li l-iżgħar Wilt għandu biss 4 ġimgħat. Fi kliem il-kap tad-dar Pamela Kuxkieri l-isfidi biex toffri kenn adekwat għal vittmi tal-vjolenza domestika mhumiex żgħar. Hija sfida kull ġurnata għax huwa emergency shelter għalhekk ma nkunux nafu x'inhu ġej għalina, hekk ukoll nixxi referral biex xi ħadd jidħol hekk tinqala xi kriżi. Dik hija tagħtina stamina. Għalkemm id-dar hija tas-sorijiet tal-Bon Pastur, din tilqa' fiha nisa minn kull sfond reliġjuż u soċjali. Kull każ jiġi trattat skont in-natura individwali tiegħu, iżda bħala medja in-nisa jqattaw madwar 6 xhur fid-dar. Hemmhekk ikunu ndukrati minn tim ta' 11-il persuna li flimkien mal-volontira jamministraw programm ta' terapija holistika. Il-kap tad-dar temmed b'żewġ appelli lil poplu Malti, b'mod speċjali lejn l-irġiel li fi kliema għandhom ikunu l-pjunieri kontra l-vjolenza domestika. L-ewwel appell tiegħi li l-vjolenza qatt ma tista' tiġi ġustifikata, jiġri x'jiġri u jien nemmen li l-irġiel għandhom ikunu kontra l-vjolenza sabiex ikunaw iktar għarfien. Ovvjament aħna niddependu minn volontarji u donazzjonijiet u kull min jixtieq jgħin il-dar merħba bik jista' jikkuntattjana meta jrid.